Ir-residenti li jgħixu fiż-żona tal-Mensija f'San Ġwan organizzaw dik li kellha tkun protesta l-ħamis filgħaxija biswit il-Knisja tal-Mensija fejn appellaw b'saħħa lill-Gvern u lill-awtoritajiet konċernati għal azzjoni u investiment fil-gridd tal-elettriku. Dan hekk kif din iż-żona flimkien ma' lokalitajiet oħrajn madwar Malta u Għawdex baqgħu jesperjenzaw tuħ repetut tad-dawl. Bosta residenti li tkellmu ma' dan l-istazzjon spjegaw li kienu ilhom ma jorqdu sew il-jili sħaħ, hekk kif ħafna minnhom jgħixu f'appartament fejn mhux qed ikollhom aċċess għall-lift, dan apparti ħsarat fl-arja kondizzjonata. Ir-residenti lmentaw fuq il-fatt li ma sarx investiment biżżejjed fil-gridd tal-elettriku, speċjalment wara li l-Gvern wiegħed li kien se jinvesti fil-gridd tal-enerġija, anke fid-dawl tal-fatt li l-popolazzjoni qed tiżdied, qed jiżdiedu turisti u temperaturi qed ikunu dejjem aktar għoljin. Residenti oħrajn staqsew kif jista' jkun li fis-sena 2026 pajjiżna qed ikompli jiffaċċja dan il-qtuħ tad-dawl. I haven't had electricity for 70 hours, you know? What am I supposed to do? It's terrible. Kien għajli minna l-tlieta bla dawl, ġiftit il-bira u raqata. Għandi kollox mitfi. Il-mami tiegħi qiegħda ġew wheelchair ma timxix, kellna nġibu għad-dar tiegħi fejn laqqas kien hemm dawl laqqas, kellna nqandluha biex intellaw għat-taraġġ, missieri marit għandu bżonn il-mediċina u għandu bżonn anke xi equipment biex ikun jista' jgħix daw qed ibatu ħafna, qed inbatu ħafna. Il-freezer kellna nbattlu l-ikel kollu u armejnieh. Il-jieli ma norqdux. Aħna ta' ċertu weta kulħadd għandu kundizzjoni, il-kundizzjonijiet ma jinkidbux hawnhekk, imma hemm qegħdin. Mhix normali li fit-2026 għadek tara daw l-affarijiet u nixtieq li għall-inqas ikollna pajjiż normali li ikollok iċ-ċertezza li għandek id-dawl f'darek. We suffered 18 hours, us, 18 hours the first time. Today 20 hours, 20 years counting, u l-bira 18 hours. Ma nistawx rajdulkom da ħajdum dan il-situazzjoni, ċidu tieħdu paċenzja, paċenzja hi. Vera ir-responsabilta grassa. Irridu jieħdu ir-responsabilta u jagħmlu xi ħaġa malajr għax ma jistax ikun ara kemm hawn nies. Aħna kollha hawn noqogħdu. Fejn rispett tal-anzjani? Fejn qiegħda, skużi ta' ċertu mediċini tituża anke l-friġġ, bil-friġġ mitfija s-sena għameli. Taħseb li hemm bżonn isir mill-Gvern u l-awtoriti konċernati? Jiena personali, jien nemmen we are overpopulated and that is the problem. Ir-residenti fissru kif is-substation li tinsab fi triq it-tirrien għadha maħruqa u issa qed jinqdew bl-elettriku provdut minn generators fejn skont il-familji li jgħixu f'dawn l-akwati ta' San Ġwan din is-soluzzjoni mhix qed tipprovdi provvista effiċjenti tad-dawl u hija biss soluzzjoni temporanja. Fl-aħħar nett ir-residenti qed jinsistu li tingħata priorità lil benesseri, s-saħħa u d-dinjità tal-komunitajiet affettwati filwaqt li jiġi rikonoxxut l-impatt li dan il-qtuħ tad-dawl qed ikollu fuq il-kwalità tal-ħajja tagħhom.